Huwa ċar li l-Ministru ta' Ġustizzja Jonathan Attard ma jridx li ssir elezzjoni fil-Gargur, dan ħareġ b'mod evidenti mill-kummenti li tal Net News meta wasal biex iddikjara li l-Labor mexa bi proċess demokratiku minkejja li sera it-tmexxija tal-Kunsill tal-Gargur meta l-Partit Nazzjonalista għandu maġġoranza ta' 62%. Ma taqbilx ma' elezzjoni inti. Governanza. Jiena nemmen li dak huwa proċess demokratiku, anzi jikkonferma kemm għandna sistemi f'pajjiżna li jistgħu jwasslu għal rappreżentanza magħha. Ma' elezzjoni taqbel iva jew le għax provajt insaqsija u kien hemm provajdur li magħha. Element li jista' jwassal biex issir elezzjoni għal liema raġuni. Fil-waqt li fil-Gargur is-sindku eletta demokratikament Helen Gauci ġabet aktar voti waħedha milli ġabu f'daqqa tliet kunsillieri li neħħawhom il-kariga, il-Partit Laburista qed imur kontra r-rieda tal-maġġoranza u jrid jikmanda billi impona vot ta' sfiduċja li kien motivat politikament. Huwa proprju għalhekk li l-erba' fis-6:30 ta' filgħaxija il-Partit Nazzjonalista qed isejjaħ lin-nies għal rally favur id-demokrazija. Sejħa sabiex in-nies jinġabru quddiem il-gażin tal-Partit Nazzjonalista ħalli jsemmaw leħinhom kontra min qed jattakka u jkasbar id-demokrazija.